Mis-sena d-dieħla sal-2027 il-paga minima nazzjonali se tiżdied bejn 12 euro u 18 euro fil-ġimgħa minn barra il-kola ta' kull sena li titħabbar fil-budget. Dan tħabbar waqt aġġornament lil media mis-Segretarju Parlamentari għad-Dialogu Soċjali Andy Ellul u membri mill-Low Wage Commission. L-erba' filgħaxija il-Prim Ministru Robert Abela ħabbar li kien hemm qbil dwar iż-żieda fil-paga minima nazzjonali. Din il-miżura se tkun qed tolqot madwar 6,000 persuna li jaħdmu fuq bażi full-time. Id-deputat chairperson tal-Low Wage Commission Mark Musu tenna li min jaħdem illum bil-paga minima jaqla 192 euro u 73 ċentesmu fil-ġimgħa. Dan fil-waqt li mis-sena id-dieħla bil-kola inkluża se jaqla 213 euro u 54 ċentesmu fil-ġimgħa. Dan ifisser li l-paga minima nazzjonali s-sena d-dieħla mingħajr iż-żieda fil-kola se tkun ta' 200 euro u 73 ċentesmu fil-ġimgħa. Ġi spjegat li minn bħalissa għandu paga li tvarja bejn 192 euro u 73 ċentesmu u 198 euro u 73 ċentesmu fil-ġimgħa, is-sena d-dieħla il-paga minima se tiżdied bejn 2 euro u 8 euro fil-ġimgħa appart il-kola. Dan biex iġib l-ammont totali ta' 200 euro u 73 ċentesmu fl-2024. Fl-2025 il-paga minima nazzjonali se titla' għal 203 euro u 73 ċentesmu u fl-2026 il-paga minima nazzjonali se titla' għal 206 euro u 73 ċentesmu. Fl-2027 imbagħad il-paga minima nazzjonali se titla' għal 210 euro u 73 ċentesmu. Dan l-ammont ma jinkludix iż-żieda l-kolla li tħabbar kull sena fil-budget. Ġi spjegat ukoll li għal din iż-żieda huma eligibbli dawk li għandhom il-fuq minn 18 sena jew iżjed u jaħdmu 40 siegħa ta' xogħol. Id-deputat chairperson tal-Low Wage Commission spjega li din iż-żieda saret wara l-ewwel żieda li saret wara diversi snin fl-2017. Wieħed jista' japprezza wkoll illi iż-żidiet ħajkunu qed jingħataw fuq perjodu ta' żmien sabiex kulħadd jingħata iċ-ċans ngħidlek illi s-suq tax-xogħol biex jadatta ruħu u tiġi protetta kemm jista' jkun relattività fil-pagi. Min-naħa tiegħu is-Segretarju Parlamentari Andy Ellul tenna li dan hu jum storiku għall-impjiegi f'pajjiżna. Dan huwa jum storiku kemm għad-dialogu soċjali kif ukoll għal relazzjonijiet industrijali f'pajjiżna għaliex il-Gvern flimkien mal-imsieħba soċjali wara xhur ta' ħidma ilħaqna ftehim għalkemm għandu jkun l-awment iż-żieda fil-paga minima nazzjonali.